Jien Sister Teresa Agostinjana insellimlek u nilqek għal dan il-programm differenti jekku li aħna sejrin namlu f'din l-iskeda. Tafu li fuq Radio Marija qed isir qari spiritwali fuq diversi qaddisin u persuni li jgħixu il-ħajja tagħhom fuq dak biss li rrid Alla minnhom. Dawn eżis semmija jistgħu jkunu ta' xempju għalik u għalija. U din id-darba nħossni għal-qalbi ħafna li ser nagħmel dawn il-programmi għax sejra nitkellem fuq persuna li hija għal-qalbi l-ferm. Min hija din il-persuna? Hija l-venerabbli Madre Teresa Spinelli li mhijiex ħlief il-fundatriċi tagħna, is-Sorjiet Agostinjani, Servi ta' Ġesu u Marija. Sejrin naqraw bil-ktieb verament sabiħ li jismu Oħroġ minn artek, miktub minn Sister Tesi Bezzina. Però, qabel nibda billi naqra l-ħsieb dwar dan il-ktieb li kitbet il-Madr Provinċjali tagħna, Sister Rachel Frendo, ngħidilkom eżis semmija waħda mit-talbiet osra imma favoriti li kienet ittenni il-venerabbli fundatriċi tagħna, Teresa Spinelli. Nisimgħu b'attenzjoni din it-talba u nagħmluha tagħna wkoll. Irrid lill-Alla. Irrid noġbu bil-purità. Irrid biss dak li jritu. Irrid ngħix u mmut għalih. Verament sabiħa u ġveru. Issa ngħaddu eżis semmija biex nisimgħu il-ħsieb dwar il-ktieb li se nkunu qegħdin naqraw tuddin l-iskeda. Il-ktieb Oħroġ minn artek. Mela dan il-ktieb huwa dwar ħajja ta' mara, Teresa Spinelli, li fis-seklu 17 kienet lesta toħroġ mis-sikurezzi żgħar li kienet toffri Ruma u tivvjaġġa lej Frosinone biex twettaq il-ħolma li Alla kellu għaliha. Hemmhekk Teresa twaqqaf skola għal bniet bi kriterji mibnija fuq valuri umani mill-aqwa, fejn il-fqar u l-onja tpoġġew fuq bank wieħed, fejn fiċ-ċentru tat-tagħlim ma tpoġġix it-tagħlim imma l-istudent. Kull studenta iminije ġiet meqjusa bħala prinċipessa. Teresa Spinelli imara bi-storja personali, ibsa, imma li ma ħallitx id-batija li ġarbet tissarraf fiq rusa. Fil-ħajja, il-ġrajiet jistgħu jibnuk f'persuni aħjar jew ikissruk. Teresa għażlet li minn kull ġrajja tislet l-erf li bih se tkompli itterra il-vjaġġ tal-ħajja b'integrità u b'umiltà. U propju għalhekk li l-vjaġġ li għamlet Teresa ma mitx magħha fi Frosinone, imma infirex u għadu ħaj fostna sal-lum fil-kongregazzjoni tas-Sorjiet Agostinjani, Servi ta' Ġesu u Marija li jiena nagħmel parti minn din il-kongregazzjoni. Ekku mela eżis semmija nibdew id-daħla ta' dan il-ktieb prezzjuż ferm għalija kif għedtilkom għax jitkellem fuq il-fundatriċi tagħna.
U billi f'Ottubru tas-sena 2016 Madre Marija Teresa Spinelli ġiet iddikjarata venerabbli, ħassejna l-ħtieġa aħna li nerġgħu noħorġu dan il-ktejjeb biex isir aktar magħruf fost il-Maltin, għax l-edizzjoni ta' dan il-ktieb kienet maħruġa fl-1984. It-tieni edizzjoni li ser naqraw hija maħruġa fl-2018. It-tarif ġibnieh minant persuni li jgħixu magħha li żjed fil-qrib. Fosthom hemm Sor Serafina Frattali. Din is-soru għexet ma' Teresa għal 12 sena sħaħ u fl-aħħar snin kienet is-segretarja tagħha. Meta bil-mod il-monasteru nbidel f'kongregazzjoni ta' aktar djar, Sor Serafina saret l-ewwel superjura ġenerali. Kien sewwa sew fi żmienha fl-1894 li nfetħet l-ewwel dara Malta ġoħar Ormi. Min mindu ħareġ dan il-ktieb l-ewwel darba, ħareġ ukoll l-Appożizzjo. U x'inhu dan l-Appożizzjo? U ktieb li jiġbor fih il-ħajja, il-virtujiet u l-fama ta' qdusija ta' Madre Marija Teresa Spinelli. U billi dan il-ktieb imħejji minn Sor Marta Gadaleda, soru minn tana di Taljana tgħix Ruma, u miktub b'mod aktar xjentifiku u preċiż f'dik li istorja. Allura ħassejna li nagħmlu din ir-reviżjoni ta' dal-ktieb oħroġ minn artek sabiex ikun aktar awtentiku fil-kontenut tiegħu. Marija Teresa Spinelli twildet Ruma fl-ewwel ta' Ottubru 1789 u mietet f'Frosinone fit-22 ta' Jannar 1850. Hija l-fundatriċi kif semmejna tal-kongregazzjoni tagħna is-Sorijiet Agostinjani, Servi ta' Ġesu u Marija. Aw Malta aħna s-Sorijiet aktar magħrufin bħala Sorijiet ta' Santa Monika billi l-iskejjel li mmexxu huma dedikati lil din il-qaddisa li Santu Istin. Imma sewwa sew kienet din il-mara Rumana li waqfet l-istitut tagħna nhar 23 ta' Settembru 1827. Għalkemm is-Sorijiet Agostinjani, Servi ta' Ġesu u Marija huma naturalment familjari mal-fundatriċi tagħhom, dan il-ktieb u dedikat b'mod speċjali lilhom lilna s-Sorijiet. Għaliex? Għax il-Papa Franġesku jħeġġiġna biex induru għal-fundaturi biex naraw li ma spirtu kien ikebsilhom il-qalbhom u jsaqsina għandkom l-istess passjoni għal-poplu tagħna intom. Ribu biex taqsmu l-ħtiġijiet tiegħu, biex tkunu tistgħu tgħinuh. U l-Papa San Giovanni Pawlu II darba qal l-istess ġenerożità u l-istess spiritu ta' sagrifiċċju li mexxa lill-fundaturi tagħkom issa jridu innebħu lilkom l-ulied spiritwali tagħhom biex iżommu mkebsa il-karizmi li bil-qawwa tal-ispirtu li anqalhom jibqgħu jiġu msaħħin u adattati bla ma jintilfu xejn mill-karattru tagħhom. Immislilkom li tibqgħu tħadmu dawn il-karizmi għal qadi tal-Knisja u għal-milja tas-Saltna ta' Alla. Eżis semmija, aħna nixtiequ li dan il-ktieb jasal fost il-familji Maltin. Din il-mara bl-eżempju tagħha kemm bħala tfajla, kemm bħala mirżewġa u bħala reliġjuża tqawwina biex qatt ma naqtaw qalbna fl-awġ kollu li jista' jinqala. Din il-mara semmija itassew edizzjoni ġdida tal-Evanġelu għax din Teresa tallimna naħfru, tallimna nafdaw falla, tallimna inħobbu billi ninataw kolna kemm aħna lil xulxin. Dan il-ktejjeb huwa storja ta' vokazzjoni. Dawk iż-żgħażagħ
li qed iħossu timbet fihom iż-żerrija tas-sejħa inħeġġuhom biex jaqrawh. Marija Teresa Spinelli turihom li ta' min wieħed u wieġeb lill-Alla bil-ġenerożità u bis-serjetà anki iva fi żminijiet tal-lum. Meta Alla sejjaħ lill-Abram qallu: oħroġ minn artek, minn art welidek u minn dar missierek u mur lejn dik l-art li ser nurik jien. Dini s-sejħa li Alla jagħmel meta jixħet għajneh fuq xi żagħżugħ jew żagħżugħa jitolbu joħroġ minn artu. Toħroġ minn artek tfisser toħroġ minn dak li int l-aktar marbut miegħu, jiġifieri minnek innifsek, minn art welidek, mill-familja tiegħek, mill-idejat tiegħek, mill-ambizzjoni, mill-fruwa u mill-egoiżmu. Meta Alla joħroġna minn din l-art jibda jmexxina lejn art ġdida, jiġifieri f'ħajja fejn issaltan l-imħabba, il-paċi, il-ġid, l-intimità miegħu. Kemm importanti din eżis semmija l-intimità miegħu. Hekk jimxi ma' Marija Teresa, Alla l-imbierek huwa jgħaddiha mill-forġa tan-nar sakemm isaffija għal kollox. Aktar ma jgħaddiha mit-triq tas-salib, aktar hi tixxejjen bħal qamħa li trid tintradam fil-ħamrija, tinsaħaq taħt ir-riġlej, tmut, titmermer u tinten biex tagħti l-frott fir-rebbija. Hekk Alla ħaġen lil din il-persuna kif ser nisimgħu. Illum, wara aktar minn kważi 200 sena, mit-twaqqif tal-kongregazzjoni, l-ideal tagħha qiegħed iseħħ u jarmi l-frott. Nixtiequ minn qalbna li kull min jaqra din il-ħajja jitħeġġeġ bl-imħabba lejn il-venerabbli Marija Teresa Spinelli fuq il-passi tagħha semmija nintlew aħna wkoll bl-Ispirtu ta' Kristu u nippruvaw nagħmlu aktar qalb biex il-ħajja nisranija li dan Ġesu qed jitlobna ngħixuha kif irid u. Hemmhekk spiċċajna semmija id-daħla ta' dan il-ktieb oħroġ minn artek. Issa ngħaddu biex naqraw l-ewwel kapitlu li jġib l-isem Twelid u Tfulija. Marija Teresa Spinelli twildet Ruma nhar l-ewwel ta' Ottubru 1789 minn Michelangelo Spinelli u Katarina Moretti, it-tnejn Rumani daw. Diġà kellhom 8 tfal, l-aħħar waħda kienet Teresa. Meta twildet kien baqa' 3 ħajjin, Pietru ta' 17, Ġeżwalda ta' 12 u Ċensu ta' 5 snin. L-għada ta' twelid għamduha fil-Bażilika ta' San Mark. It-tarbija kienet l-ors ta' kulħadd. Aktar ma bdiet titfarfar, aktar bdiet turi l-intelligenza tagħha. Issa t-tifla bdiet tikber, imma dak iż-żmien ma kinux jeżistu skejjel għaż-żarnet.
Kien hemm però qishom bħal skejjel privati għal tfal aktar infarfrin. Marija Teresa ta' xi 6 snin batuha għan tal-liema privata. It-tifla kienet fuq ruha intelligenti, qalba f'idejha. Sa minn xkunita kienet tidher deċiża fil-femit tagħha. Tħobb, tissogra, ħafifa. Kienet smajra, xara jiswed, simpatika u ħarira jitwal mill-bniet tampara. Kienet tħobb il-libertà u kif ngħidu oqtola milli tissikka jew tmerija għall-ewwel skola kienet għal Teresa l-ikbar kastik li setgħu jivvintaw il-kbar. Imma bil-mod il-mod bdiet tbiddel il-feba. Bdiet tħobb il-qari u qatt ma kienet tiġba taqra it-talb u s-salmi billi dawn kienu l-kodba li kellhom fl-idejn f'dak iż-żmien. Billi kienet iż-żgħira kienet aktar kapreċċuża minn ħuta. Kienet tibqa' tinsisti sakemm tgħaddi ta' rasa. Darba ta' 7 snin f'lejla sajfija fett li la toħroġ ftit il-bot mid-dar. Kien hemm festa kulħadd jixxala, min jiekol, min janni u min jitbellaħ. Okkażjoni bħal din mhux ta' min jitlifa ħasbet Teresa. Għaddit ta' rasa u bis-sewwa jew bid-dnewwa irnexxiela toħroġ f'dak l-ajjat storbju żwiemel ġejjin u sejrin minn kull imkien. Allura t-tifla għal-mument intilfet u sabet ruħa taħt saqajn iż-żwiemel. Kuċċier mifxul ġibet malajr ridni u b'xordi tajba għalawa qawwija u sieħa. Missiera ġarra d-dar fuq dirajh. It-tifla baqgħet tgħid li kienet grazzja mill-Madonna li salvat dakinhar għax l-inċident ġara sewwa sew via dej barwali fejn kien hemm inkwatru tad-duluri u li għadu hemm sallu. Il-qudiem meta kienet tirrakkonta dan il-fatt kienet tilmenta u tgħid jien Marell anki ta' 6 snin kont inħossni ħażina. Imma kif ma kont nitgħallem qatt. Fir-Randan tal-1797 Teresa tersaq l-ewwel darba għas-sagrament tal-qrar fil-parroċċa tagħha f'San Lorenzo in Damaso. Kien żmien ta' tbatija kbira fil-Knisja minħabba l-intħil ta' Napoljun. Fil-poplu kien hemm awmin ta' talb, penitenza, għax il-Papa talab lill-insara biex jitolbu ħafna għal ħtiġijiet kbar tal-Knisja mqazza u ta' Ruma kollha kemm hi. Teresa li kienet qed tħejji ruħha għal dan is-sagrament żgur li kienet milquta minn din is-sitwazzjoni imwera. Fis-6 ta' Lulju tal-istess sena irċeviet il-Krisma tal-Isqof fil-Bażilika ta' San Petru. Fil-ħarifa tal-istess sena batuha għand il-Majestre Pie Venerini biex tirċievi edukazzjoni xierqa. F'dan il-post fejn kienet tmur kien hemm ċerta soru jisimha Angela Gonfiatini li jarfet it-talenti spiritwali u kulturali li kellha Teresa u rnexxielha ssaħħaħhom u tkabbarhom fiha. Kienet tara fiha tifla ġeneruża, fuq ruħha, disponibbli u dejjem lesta biex tinbidel, biex tkun aħjar. It-tifla kienet tikber fl-istudju u kienet poġġi moħħha fuq ix-xogħol li jtuha. Sħaba kienu jfittxuha għax kienet dejjem lesta biex tgħin. Fejn tiżbalja is-semmija kienet tammetti u mhux l-ewwel darba li ħadet il-ħtija
biex ma twadda biex fuq ħaddieħor. Erba' snin wara fl-1801 jew fil-bidu tas-sena 1802, Teresa minħabba il-qagħda finanzjarja tal-familja kellha tħalli l-istudji tagħha u terġa' lura fi ħdan il-familja. Kien żmien ta' taqlib kbir f'Ruma u Michelangelo missier Teresa sab ruħu f'dejn kbir fix-xogħol tiegħu fil-ġild. Għalhekk fl-1800 sab ruħu fil-ħabs ta' Campidoglio u kien imġija li ċedi l-ġid kollu tiegħu ma' min kellu d-dejn. Hawn beda żmien niebeż immens għall-familja Spinelli u għall-ċkejkna Teresa li bil-kemm kellha 10 snin. Isimgħu ġaraw ta' 13-il sena ħabtet wiċċa ma' inċident ieħor. Kien il-Karnival tal-1802 flimkien ma' sħaba għateta li tmur issellem lis-soru li kienet tal-lima, Sor Angela Gonfiatini, u ma ħallitix. Imma x-xewqa ta' Teresa li terġa' tara lill-allima maħbuba tagħha kienet kbira wisq, u sħaba ġennewa wkoll biex tmur magħhom. Webset rasa u marret xorta waħda, imma jew ġejja lura kif qed iddur il-kantuniera, toħroġ karazzella rarida u tirfsilha sieqa. L-uġieħ nistgħu nobsru kien trement u tant intefħitilha sieqa li kellhom iqattawla l-kalzetta bl-imqas. Kellha tqatta' 3 xhur imsalba d-dar qabel setet tmiet riġlejha mal-art. Eżis semmija. Kif qed naraw il-qaddisin ma jitwildux qaddisin ta' bħalna kienu rashom jibsa. Bħalna l-ħażin kien jiġbidhom f'waġa waħda kienu jgħadduna. Kellhom qalbhom ta' ftħobb ħafna. Marija Teresa minkejja dawn in-nuqqasijiet kienet mill-ewwel tħoss li ma ġabitx ruħha tajjeb, kienet pronta tammetti li żbaljat u titlob maħfra u tajt. Irrid nerġa' nibda mill-ġdid. Kienet ittenniha spiss. Irrid nerġa' nibda mill-ġdid. L-istess sena, għal-ħabta tal-miliet tal-1802, Teresa tirċivi l-ewwel tqarbina fil-Bażilika ta' San Andrea della Valle għax il-Knisja parrokjali tagħha ta' San Lorenzo in Damaso ġiet disagrata fi żmien l-ewwel Repubblika Rumana u reġgħet infetħet fis-sena 1820. Din l-ewwel tqarbina kienet nistgħu ngħidu l-ewwel ġebla tax-xewka li fuqha Teresa bniet l-ispiritwalità tagħha. Għal Marija Teresa l-Ewkaristija, eżis semmija, kienet kollox. Fuq dak li ħallit miktub. Din il-ġrajja żgur li ħallit marka qawwija fil-qalb ta' Teresa li kellha biss dak iż-żmien 13 il-sena. Illum nifquha u eżis semmija nixtieq insellem u nirringrazzja lilek li kont magħna tisma' dan il-qari fuq l-Aziza Madre Fundatriċi tagħna, il-Venerabbli Teresa Spinelli. Il-paċi miegħek. Forsi tistaqsi x'inhu għaddej, ejja nuruk mill-ħajja kifel, nixxu ferħana naqdu l-mulej, għal-waħda l-waħda fi Kristu. Omna Teresa għexet fit-tal, għalmet l-izzaza titlit f'qajrin, dejjem riditna naqdu bil-qalb, għal-waħda l-waħda fi Kristu. Hi kienet temmen